3 persuni qed jinżammu taħt arrest fil-lock-up fid-depow tal-Pulizija b'rabta ma' sparatura li seħħet tard l-4 filgħaxija f'Bormla, sparatura li l-Pulizija kienet marfa biha fid-9 ta' filgħaxija. Dawk arrestati huma riġiel ta' 55 sena u żewġ taħwa ta' 20 u 24 sena. Il-Pulizija konfermat ma' Net News li ħadd ma weġġa' f'din l-isparatura li żviluppat wara argument bejn żewġ Maltin u żewġ barranin li jgħixu fl-istess triq fi triq id-dejqa. Mill-ewwel stħarriġ li sar mill-Pulizija tad-Distrett ta' Bormla u dawk tar-Rapid Intervention Unit, irriżulta li żewġ taħwa allegaw li raġel ta' 55 sena spara tir fid-direzzjoni tagħhom, filwaqt li bin ir-raġel li għandu 26 sena kien involut fl-argument. Mir-residenza tar-raġel ta' 55 sena, il-Pulizija sabet senter li x'aktar xintuża fl-isparatura, filwaqt li mit-triq ġew elevati xi balal, skartoċ u li għalhekk jikkonferma li ġie sparat tir wieħed. Waqt tfittxija li saret fir-residenza fejn jgħixu l-aħwa, il-Pulizija sabet ukoll sustanza suspettata ta' droga kannabis. L-investigazzjoni tal-Pulizija biex tkun stabbilita id-dinamika tal-argument għadhom għaddejjin, filwaqt li nħatlet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat tal-Qassa Marżan Farrugia.